F'dawn l-aħħar mit-sena, x-Xjenza għamlet passi ta' ġgant. L-iskoperti xjentifiċi kif ukoll l-invenzjonijiet li nħolqu permezz tal-inġinerija laqtu s-soċjetà tagħna b'riżultati pożittivi ħafna. Fost dawn l-iżviluppi insibu l-iskoperta tar-relatività li tispjega r-relazzjoni bejn il-massa u l-enerġija, l-istruttura tal-ispazju u l-ħin u l-espansjoni kontinwa tal-univers. Is-sejba tal-penisilin kabret l-era tal-antibiotiċi u ġiet għalhekk meqjusa bħala waħda mill-aqwa avvanzi fil-mediċina terapewtika. L-iskoperta dwar l-istruttura tad-DNA wieħed seta' jifhem aktar kif id-DNA tista' tirreplika ruħha kif ukoll tista' tgħaddi informazzjoni ġenetika minn ġenerazzjoni għall-oħra. Għandna l-esplorazzjoni fl-ispazju. Grazzi għal kompetizzjoni qawwija li kien hemm bejn żewġ nazzjonijiet, it-teknoloġija komplit tavvanza u x-xjenza komplit tikber fil-kisbiet tagħha. Iċ-ċokon tal-elettronika, speċjalment l-iżvilupp tal-ewwel ċirkwit integrat fl-1958 li kien essenzjali għall-evoluzzjoni tal-kompjuter diġitali. Żieda fl-użu tal-internet fis-snin design li ħoloq revoluzzjoni fil-komunikazzjoni, tixrid ta' informazzjoni kif ukoll ta' kulturi f'soċjetajiet differenti. Dawn l-iżviluppi kollha affettwaw id-dinja ta' madwarna u l-istil tal-ħajja li ngħixu. Fi kliem ieħor, għamluni jien minn jien. Open the pod bay doors, Hal. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. What's the problem? I think you know what the problem is just as well as I do. What are you talking about, Hal? Il-films tal-fantaxjenza jirriflettu ħafna l-impressjonijiet tagħna dwar kif naħsbu li se tkun is-soċjetà fil-futur. Jekk nieħdu dan il-film 2001: A Space Odyssey, insibu lil HAL 9000, computer intelligenti stazzjonat ġewwa spaceship. Dan il-film kien bassar l-użu tal-intelligenza artifiċjali illi llum insibuha fil-computers moderni tagħna. Dan naturalment huwa eżempju wieħed minn ħafna. Imma allura x'se jkun il-futur tax-xjenza fis-snin li ġejjin? U x'se jkun l-effett fuq is-soċjetà tagħna? Din is-sena għal darba oħra, fl-okkażjoni tal-Jum Ewropew iddedikat lir-riċerkaturi, arġajt lajt l-Università ta' Malta biex niltaqa' ma' xi ħud minnhom. U biex nibda, iltqajt ma' Dr. Andre Xwiereb li xogħlu hu li jiġġenera idea ġodda spirati minn kif jaħdem l-univers ta' madwarna. Dr. Xwiereb, x'wasslek biex tidħol għal dan l-istudju? Il-kurżita. Jiena meta kont żgħir dejjem jgħidu li bniedem kurżitar ħafna, dejjem nistaqsi l-mistoqsijiet u nieħu ras in-nies. U baqgħet fija din l-idea li rrid inkun naf kollox dwar kollox. U minn hemmhekk jisni mxejt biex inkompli fix-xjenza u nkompli nistudja dak li qed nistudja. U l-quantum mechanics partikolari huwa wieħed minn dak is-suġġetti li anqlek fih hija din l-kurżità li tifhem iktar dwar l-univers. Godwin, ħantik eżempju ta' fejn twassal l-kurżità. Ftit snin ilu kien hemm bniedem xjenzjat li xtaq jiskopri iktar dwar l-atomi li jagħmlu d-dinja kollha ta' madwarna. U nduna li biex jifhem iktar għandu bżonn tool ġdid u vvinta l-laser. Dan il-laser ftit snin wara irrevoluzzjona kollox, biddel kollox. Ħarġu CD players, ħarġu il-fiber optics li bihom aħna nikkomunikaw mal-bqija tad-dinja u nbidlet id-dinja. Il-kurżità twassal biex jinbidel id-dinja. Allora x'nifhmu bi quantum mechanics u x'applikazzjonijiet hemm? Ma quantum mechanics huwa l-istudju tal-affarijiet żgħar ħafna. Jallimna kif l-univers jaħdem fuq skala żgħira. Ħanieħu eżempju. Immaġina għandi l-boċċa. Jekk inwadda balik, taf eżattament minn fejn ħatgħaddi tista' tilqaħħa, tista' tersaq minn nofs. Ejja ngħidu perkażu ma flok ikolli żewġ passaġġi minn fejn tista' tgħaddi. Jekk jien nerġa' inwadda balik, taf li tista' tgħaddi minn dal-passaġġ, tista' tgħaddi minn dal-passaġġ u ma tistax tgħaddi minn nofs.
Imma nafu li jekk ħatgħaddi minn hawn, mhux se tgħaddi minn hawn. Fid-dinja tal-affarijiet żgħar da mhux minnu. Jekk flok boċċa żgħir jekk ikollna atomu wieħed, żgħir ħafna, dal-atomu ħajgħaddi miż-żewġ naħat f'daqqa. Fid-dinja tal-affarijiet żgħar jista' jkollna xi ħaġa li da f'żewġ postijiet f'daqqa. Issa din hija xi ħaġa stramba, hija xi ħaġa li aħna forsi ma nifhmux għalfejn, imma hekk jaħdem l-univers meta fiċ-ċokon tiegħu. Issa aħna qegħdin nużaw dal-idejat biex niżviluppaw teknoloġiji ġodda. U fost ħafna eżempji, ħansemmi żewġ eżempji. Wieħed minnhom hija l-komunikazzjoni. Nistgħu nużaw din l-idea li l-affarijiet ikunu f'żewġ postijiet f'daqqa biex jiena nikkomunika miegħek u nikkomunika miegħek b'mod ħafna iktar sikur milli għandna llum il-ġurnata fil-computers u l-internet tagħna. Eżempju ieħor huwa qed niżviluppaw sensors li jgħidulna fejn aħna fuq wiċċ id-dinja. Issa llum il-ġurnata għandna l-GPS li bih ma nintilfux. Imma l-GPS ma jaħdimx taħt l-art, ma jaħdimx taħt il-baħar, ma jaħdimx ġol mini, jekk il-mina tkun twila. Aħna qed niżviluppaw affarijiet li jaħdmu kullimkien. Allura qed niżviluppaw teknoloġiji li jużaw dal-liġijiet strambi ħafna biex jaħdmu ħafna ħjar minn dak kollu li għandna llum il-ġurnata. Allora, x'inhu l-kontribut tal-Università ta' Malta? U kif se jaffettwa l-futur tagħna? Mela Malta attiva ħafna f'dal affarijiet f'dal-imsejħin quantum technologies u ħansemmi żewġ attivitajiet li għandna għaddejjin bħalissa. Waħda minnhom għandha x'taqsam ma' dis-sigurtà li semmejt l-ewwel. Aħna bħala dinja ta' quantum mechanics qegħdin niżviluppaw l-internet tal-futur li jaħdem fuq sigurtà bbażata fuq il-liġijiet tal-univers, mhux fuq il-liġijiet tal-bniedem. Allura hija sigurtà ħafna iktar stretta. U Malta hija waħda minn dak il-pajjiżi li mhux biss qed taħseb biex forsi tużah fil-futur, imma qiegħda tiżviluppah, qiegħda tiżviluppa dit-teknoloġija. Attività oħra li għandna għaddejja f'dal-grupp hija dik li msejħa Hybrid Optomechanical Technologies. Dan huwa proġett ta' 10 miljun euro finanzjat mill-Kummissjoni Ewropea u qiegħed f'12 pajjiż u Malta wieħed minn dak 12 pajjiż. U fih qed niżviluppaw affarijiet bħal das-sensors li semmejt l-ewwel li jgħidulek fejn fuq wiċċ id-dinja. U das-sensors ħajwaslu biex l-affarijiet li għandna fil-mobiles u hekk jiġu ħafna iktar aħjar. Allura qed nippruvaw niżviluppaw teknoloġiji li forsi 15 sena oħra jkunu f'butek u f'buti. Ġifieri Malta qiegħda mhux biss tiżviluppa t-teknoloġiji li jippermettu da, imma wkoll issaqsi dal-mistoqsijiet u tipprova tifhem għalfejn oġġett żgħir atomu jista' jkun f'żewġ postijiet f'daqqa, imma jiena u int ma nistgħux. Ara tassew id-dinja atomika hi waħda affaxxinanti. L-arranġament ta' triljuni u triljuni ta' atomi jiffurmaw lek struttura. L-istudju ta' dan l-arranġament u parti fundamentali mix-xjenza tal-kimika. Għalhekk iddeċidejt li mur inkellem il-professur Joseph Grima biex jispjegali kif dawn l-atomi jiffurmaw materjali differenti u kif nistgħu niddiżinjaw materjali ġodda. Allora, il-proprjetajiet kollha ta' materjal, pereżempju kemm hu b'saħħtu jew kemm kapaċi jġebbed, da jiddependi kollha mill-istruttura atomika tiegħu? Ara jiena meta nħares lejn materjal, inħares lejh dak li jkun jiena tifel żgħir kważi. Ma noqgħodx nistudja affarijiet komplikati, inħares lejh l-istruttura tiegħu. U ħaġa li affaxxinanti hi illi l-istruttura tal-materjal, jiġifieri ġeometrikament il-materjal kif inhu minn ġewwa, jeffettwa ħafna mill-proprjetajiet li l-materjal juri meta aħna pereżempju nġebduh, meta aħna nsaħħnuh, l-affarijiet li aħna verament nużaw fid-dinja ta' kuljum. Pereżempju, jieħdu eżempju, il-kristalli għandhom ġeometrija fihom interna li hija bellezza. Issib illi il-mod kif dawn iġibu ruħhom meta inti tagħmilhom taħt pereżempju kundizzjoni ta' stress, iġġebbidhom jew tikkompresshom, jiddependu ħafna mill-ġeometrija interna ta' kristalli. Allura inti tistudja xi materjali partikolari bi proprjetajiet speċifiċi? Wara jiena ħafna mill-affarijiet li tara madwarek, pereżempju tara biċċa elastiku jew xi ħaġa, xi ġebbida din titwal, materjali kollek jagħmlu u normalment jirqaqu. Issa jiena nagħmel affarijiet li jkunu bil-kontra. Jiġifieri xi nġebduhom okej jitwalu, imma flok ma jirqaqu jitwessaw. Ngħidulhom awgżetiċi, materjal awgżetiku jew kellha struttura awgżetika jew awgżetiċi. Materjali awgżetiċi, daw kif jaħdmu?
verament mod sempliċi. Kull ma trid inti huwa li fil-materjal ikollok struttura interna illi dina ikollha geometric patterns partikolari. Per eżempju, uħud minnhom ikollhom struttura minn ġewwa li tixbaħ il din is-sistema ta' kaxxi li għandi hawnhekk. Li dawn il-kaxxi għandhom il-proprjetà illi xi inti tġebbidhom iduru kontra xulxin, iduru waħda kontra l-oħra u l-istruttura tinfetaħ. U l-istess jagħmlu l-materjali. Jiġifieri inti jkollok struttura interna ġol materjal tiegħek illi xi inti tġebbed partijiet tagħha iddur biċċa kontra l-oħra u l-istruttura, il-materjal jinfetaħ. U li hu verament affaxxinanti huwa illi dawn ma sibuhomx biss f'materjali, jiġifieri fuq livell atomiku, imma anke fuq livell ikbar. Pereżempju s-sena l-oħra kien hemm kumpanija partikolari illi ddisenjat żraben tal-ġiri illi jużaw din it-teknoloġija biex iżraben ikunu ferm iktar komdi għall-atleti milli kif konna nafuhom 10 snin 20 sena ilu. Illi jużaw kunċetti li huma bbażati verament fuq dawn id-disinni li noħolqu fir-riċerka tagħna. Allora xi tħoss meta tara x-xogħol tiegħek u tal-kollegi tiegħek jintuża fi prodotti li nsibuhom fil-ħwiena tu jista' jixtrihom kulħadd. Hija sensazzjoni sabiħa, però l-proċess huwa wieħed twil ħafna. Meta aħna niskopru xi ħaġa u Malta fil-laboratorji tagħna, l-ewwel li nagħmlu hija li naqbdu nippubblikaw fil-fatt barra minn Malta. Jeżistu diversi ġurnali illi aħna naqbdu x-xogħol tagħna, nippubblikaw fuqhom ħalli tkun fejn tkun fid-dinja tkun tafx qed jiġri ċell-Università ta' Malta. U li hu sabiħ huwa li dak li skoprejt jiena ħadd ieħor minn barra jista' jitara kemm interessanti dak in-naqra xogħol. Nista' nużah dak jiena naqdu max-xogħol li għamilt jiena u noħloq prodott. U hekk jiġri ħafna drabi il-ftit li għamilt jiena jingħaqad max-xogħol ta' ħadd ieħor u jinħoloq prodott illi jsibu għand tal-ħanut. U dak il-prodott li hemm hemmhekk ikun prodott li huwa aħjar minn dak li kellna 10 snin ilu. Jiġifieri b'dan il-mod il-prodotti li ħansibu fil-futur se jkunu aħjar mill-prodotti li konna nsibu 10-20 sena ilu. U komplejt naqra fuq dawn il-materjali awgżetiċi, wieħed mill-prodotti li jista' jibbenefika mill-użu tagħhom huwa proprju l-istent li jintuża biex iżomm l-arterji miftuħa. F'dawn l-aħħar snin peress li sirna nafu aktar mill-qrib kif il-materjali jaħdmu fuq skala żgħira, il-bniedem irnexxielu jitfa' aktar saħħa kompjuterizzata fi spazji dejjem iżgħar. Tajt in-nanoelectronics se jkunu l-futur tagħna? Fid-Dipartiment tal-ICT tal-Università ta' Malta iltqajt ma' tliet żgħażagħ li xogħolhom hu proprju li jistudjaw u jikkreaw komponenti żgħar ħafna. Russell, ħanibda bik. X'nifhmu b'nanoelectronics? Mela, b'nanoelectronics nkun qed nifhmu żewġ affarijiet prinċipali. L-ewwel qed nkun nirreferu għad-daqs tagħhom. Ġifieri hawnhekk f'idejja għandi eżempju ta' sensor li l-electronics taġu fiha huma ta' daqs ta' xhuna ta' xara. It-tieni ħaġa hija l-fatt li dawn jiġu fabbrikati b'teknoloġija msejħa semiconductor. Ġifieri hawnhekk bħalma jisturina l-kollega Jordan għandi silicon wafer fejn hawnhekk nistgħu niffabbrikaw daqs 10,000 sensor bħal m'għandi f'idejja. Frank se ndur fuqek issa. Dawn is-sensors fejn insibuhom? Ara, numru ta' sensors insibuhom fil-karozzi pereżempju, ħalli f'każ ta' aċċident jinfetħu l-airbags. Sensors oħrajn insibuhom fil-karozzi stess biex il-karozzi jinstaqgħu waħedhom. Insibu dawn is-sensors f'mobile phones biex pereżempju id-display jorjenta ruħu skont il-pożizzjoni li tkun qed iżommu. Nistgħu insibu sensors oħrajn f'building industry pereżempju biex jimmonitorjaw il-kwalità tal-arja, temperaturi, l-umdità u anke is-saħħa tal-istruttura. U dawn is-sensors kollha jtejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. U dawn is-sensors kollha kif se jaħdmu? Ara, dawn is-sensors jistgħu jaħdmu b'energy harvesters li hija riċerka oħra li qegħdin nagħmlu f'dan id-dipartiment. Energy harvesters huma devices li jiġġeneraw l-enerġija mill-ambjent tagħhom, bħal pereżempju solar cells. Dawn is-solar cells jiġġeneraw l-enerġija bid-dawl jew tax-xemx jew tal-bozza.
Imbagħad jeżistu energy harvesters oħrajn bħal pereżempju piezo energy harvester li tiġġenera l-enerġija bil-moviment. Dawn l-energy harvesters ukoll jistgħu jintużaw għal pacemakers biex minflok il-pazjent ikollu jgħaddi minn operazzjoni kull 5 snin jew 10 snin. Bil-moviment tal-qalb u tal-persuna nnifsu il-pacemaker jaħdem mingħajr batterija. Din hija riċerka li qegħdin naħdmu fuqha aħna hawnhekk f'dan id-dipartiment. Russell, apparti dawn is-sensors li tkellimna fuqhom, hemm oqsma oħra ta' riċerka li d-dipartiment involut fihom? Mela bħalissa d-dipartiment hu involut fi proġett Ewropew li jissejjaħ l-F4MEMS2 li fih jinkludi kemm industrija u universitajiet barranin kif ukoll industrija lokali. Fejn qed niddiżinjaw tip ta' actuator jissejjaħ micromirror li dan l-idea huwa li ninkorporawh fi mobile phone biex ikollna projector żgħir li nistgħu nipproġettaw kemm stampi, kemm videos mal-ħajt jew kull fejn ikunu. Application oħra għal dawn il-micromirrors hija għal head-up displays fejn ikun dawn il-micromirrors fuq dashboard ta' karozza biex jipproġettaw pereżempju l-speed limit ta' dik it-triq partikolari tkun għaddej minnha. Hawnhekk Jordan jista' jurina iktar fid-dettall kif tkun tidher din il-micromirror mill-viċin. La tinsemmu l-Jordan, idu nsemmu li għandna proġett ieħor ma' CERN fejn Jordan qed jiżviluppa electronics ġdid biex jiġi ddiżinjat detector għal Large Hadron Collider. Ħafna nies semgħu bil-Large Hadron Collider. Dan jinsab fil-laboratorji tal-organizzazzjoni CERN ġewwa l-Iżvizzera. CERN hija l-Organizzazzjoni Ewropea għar-Riċerka Nukleari u tiġbor fiha xjentisti minn madwar id-dinja kollha biex jiddiżenjaw, jibnu u joperaw dawn l-aċċelleraturi tal-partiċelli bħal Large Hadron Collider. Dawn l-aċċelleraturi u r-riżultati li qed joħorġu minnhom huma daqshekk importanti għax ħafna mill-avvanz li qegħdin nagħmlu fix-xjenza u fil-mediċina huma bbażati propju fuq l-arfin ta' din ir-realtà daqshekk ċkejkna. Il-partiċelli. Għalhekk jien ddeċidejt li mmur nintaqa' ma' Dr. Gianluca Valentino, xjentist li ilu jaħdem ma' CERN għal dawn l-aħħar 7 snin. Allora, x'inhu l-Large Hadron Collider? Large Hadron Collider huwa l-ikbar strument xjentifiku li qatt inbena. Huwa aċċeleratur tal-partiċelli, huwa famla ta' ċirku ta' 27 km u jinsab madwar 100 metru taħt l-art f'Ġiniva fl-Iżvizzera. Qisu bħal mikroskop kbir li jgħinna niskopru u nistudjaw il-partiċelli u bekk jistgħu jikkonfermaw it-teoriji tal-fiżika li tfasslu 20 ta' snin ilu. Naturalment qed nitkellmu fuq investiment enormi. X'qed nistennew minnu? Iva, fil-fatt il-Large Hadron Collider ġie jiswa ma' 6 biljun euro. Issa huwa nbena sabiex iħabbat partiċelli żgħar bħal huma l-protons li huma biljun darba iżgħar minn xara ta' bniedem, dawn qed jittraviljaw bl-istess enerġija ta' trejn b'miexi b'veloċità ta' 200 km fis-siegħa. Issa għandek bżonn tant enerġija biex toħroġ daw il-particle collisions. U hemm 4 esperimenti prinċipali madwar il-Large Hadron Collider li qed jistudjaw dawn il-collisions. L-ikbar 2 huma Atlas u CMS li 5 snin ilu skoprew il-famuż Higgs boson. Issa tajjeb ngħidu li sa mill-bidu il-bniedem dejjem kien interessat li jiskopri d-dinja ta' madwaru u dal-aħħar anki l-univers. U strumenti bħal Large Hadron Collider jagħtuna dik l-opportunità biex inkomplu nifhmu l-liġijiet tal-fiżika biex hekk fil-futur inkunu nistgħu nużawhom għal ġid tal-umanità. Issa ovvjament Godwin minn dawn l-esperimenti ħarġet teknoloġija li qed igawdi minnha kulħadd. Pereżempju minn ġo CERN ħareġ il-World Wide Web, ħarġu wkoll il-PET scanners, il-Positron Emission Tomography, li jużaw għat-tobba fl-isplarijiet. U ħarġu wkoll touchscreens li l-koll nafu nużawhom fil-mobiles ta' kuljum. Allora, ir-riċerka tiegħek personali f'liema qasam qiegħda? Mela bħalissa qed naħdem mal-Alice Experiment wieħed mill-experiments tal-LHC
ALICE tfisser a Large Ion Collider Experiment, u b'mod partikolari qed naħdem ma' wieħed mid-18 detectors tiegħu, il-High Momentum Particle Identification Detector. U hawnhekk qed naraw stampa ta' kif jaħdem. Daw it-tikek suwed huma l-partiċilli kollha, ġifieri aħna interessati f'daw it-trik il-ħomor, imma kif qed tara hemm ukoll ħafna noise, ġifieri daw it-tikek is-suwed. In-noise qed ifixkel l-algoritmu preżenti kif tista' tara fuq dan il-graf, hemm il-line il-blu hemm kemm ħafna points fej nistennew li ma naraw xejn, u bl-algoritmu li ktibt jien qed innaqqas sew il-background u qed iżid ħafna is-sinjal. U bekk qed noħorġu ħafna iktar informazzjoni mill-ALICE experiment minn qabel. Se jkun il-futur ta' strumenti bħal Large Hadron Collider? Issa l-Large Hadron Collider kien suċċess kbir. Issa l-pass li jmiss se tkun tikkonsisti f'żieda fl-intensità u fl-enerġija biex bekk inkunu nistgħu inżidu l-luminożità. Il-luminożità tfisser ir-rata ta' particle collisions, ġifieri iktar m'għandek luminożità qawwija, iktar tista' tiġbor data. U bekk nisperaw li l-LHC tkun tista' tina risposti għal domandi li għalissa m'għandniex it-tweġiba, pereżempju fiex jikkonsistu dark energy u dark matter. Issa l-LHC se tintemm fis-sena 2026 se jieħu over mbagħad accelerator ġdid jismu High Luminosity LHC fej l-luminosità se tkun 10 darbit iktar. U mbagħad il-High Luminosity LHC se tispiċċa fis-sena 2038. U s'issa għadna ma nafux x'ħajġri wara, però nafu li CERN diġà qed iħejju l-ewwel disinn għal accelerator ġdid għalissa jismu Future Circular Collider li se jkun twil 100 km u parti minnu se jgħaddi minn taħt Lake Geneva. U l-Università ta' Malta diġà bdiet tikkollabora fuq dan il-proġett. Min jaf kemm se jikkonsma enerġija l-FCC meta jibda jaħdem f'Ġenevra minn hawn 30 sena oħra. L-LHC waħdu illum jikkonsma kważi l-enerġija kollha ta' Malta. U għaddi l-ħsieb tajt se jkun il-futur tal-enerġija f'Malta. U allura ddeċidejt li naqbes waħda sa Marsa Xlok u nkellem il-professur Luciano Molestanio fl-Istitut tal-Enerġija Sostenibbli. Profs, il-risorsi li aħna mdorrijin nieħdu l-enerġija minnhom, dawk li bl-Ingliż jissejħu fossil fuels, nafu li qed jonqsu u nafu li niġsu ħafna. Kif se nsolvu il-problema? Ekku, ovvjament bl-enerġija rinnovabbli. Il-fossil fuels stess irridu nimpruvjawhom fil-fatt pereżempju l-użu tal-gass li huwa iktar nadif minn risorsi oħra, però ovvjament renewable energy, l-enerġija rinnovabbli hija nadifa kompletament. L-iktar tnej popolari huma l-enerġija mix-xemx u l-enerġija mir-riħ. L-enerġija mir-riħ Malta nużawha u qatt nużawha fil-futur nemmen jiena, speċjalment fil-baħar, l-enerġija mix-xemx ġa qed nużawha u rridu nużawha iżjed. Għamilna ħafna, kif jafu ħafna min-nies, jew għax installaw il-pannelli huma, jew għax installaw ma' ġenbhom jew jaraw fuq binijiet oħra, però ovvjament baqgħanna ħafna x'nagħmlu. Fil-fatt Malta ġa installajna xi 100 megawatts li mhuwiex ftit. F'dan l-ambitu propju nħoloq dal-laboratorju mill-Università ta' Malta. Laboratorju l-iktar magħmul biex jistudja l-materjali li jintużaw fil-pannelli fotovoltaiċi. Il-laboratorju inħoloq b'investiment tal-Ewropa kien ta' 4,200,000. Fil-fatt mbagħad l-Università u l-Gvern stess investew ftit ieħor u telat kważi għal 5 miljun l-investiment. U huwa fil-fatt wieħed mill-aħjar laboratorji f'din l-erja fl-Ewropa. Aħna nistudjaw żewġ tipi ta' materjali, il-materjali eżistenti u dawk li qed nużaw li żjed bħalissa li huwa s-silicon, li kważi l-pannelli kollha huma magħmulin minnu, u nistudjaw ukoll il-materjali dawk ngħidulhom tin films. Is-silicon l-idea hi li nippruvaw nimpruvjaw ftit. Għax improvement żgħir pereżempju żżid 1% efficiency, jekk int għandek 100 megawatts Malta, 1% ifisser 1 megawatt. 1 megawatt kieku trid żewġ grounds tal-futbol biex tinstallhom.
il-materjali ġodda tin-films huma dawk li qed nużaw fil-futur. Aħna għandna l-equipment hawnhekk biex niddepożitawhom biex nagħmlu riċerka fihom u mhumiex materjali ħafna minnhom li ħajntużaw għada, però li fil-futur jafu jagħtu vantaġġi fuq il-materjali eżistenti u joffru mod aħjar kif nipproduċu l-enerġija mix-xemx. Saqsik xi ħaġa, profs. Kif se jirnexxinna nilħqu l-miri Ewropej u fl-istess ħin ikun enerġija sostenibbli u nadifa? Mela Malta għandna mira ta' 10% enerġija sostenibbli sal-2020. Mhijiex 20% bħal l-average tal-Ewropa, għax Malta ovvjament bdejna minn xejn, practically ma kien hawn xejn enerġija sostenibbli. It-tieni net ovvjament m'għandniex il-benefiċċju ta' muntanji, xmajjar, foresti li produċu enerġija sostenibbli biex ngħidu hekk mod iktar faċli. Kif għad diġà installajna xi 100 megawatts ta' photovoltaics. Sa 2020 dak l-ammont se jkun kważi rdoppja. U dik se tkun biżżejjed biex nilħqu l-mira tal-2020. Waraha irridu mmorru anki iżjed. Barra li qed nagħmlu riċerka li ġa tkellimna fuqha fuq-laboratorju qed nagħmlu riċerka wkoll fuq sistemi kemm kif nimpruvjaw il-performance tagħhom. Pero għanna proġett ieħor li huwa proġett Solacqua li huwa fuq floating photovoltaics fejda bażikament qed nirriċerkaw kif nistgħu nagħmlu solar farms fil-baħar. Dan huwa proġett uniku, riċerka f'dil erja fuq l-ilma qed hawn ħafna madwar id-dinja u ilha issa xi 8 snin għaddejja, però tagħna huwa l-ewwel u l-uniku li huwa fuq il-baħar, in open water. U n-nies ġili saqsu ma fuq il-baħar se jirnexxilek tħalliha hemm 10 snin, 20 sena u ma titkissirx jew ma teriqx. Ovvjament, aħna nafu kif nagħmlu strutturi fuq il-baħar li jgħixu għal snin twal, oil rigs jew pereżempju fish farms. Nafu kif nagħmluhom f'dal-każ l-iktar ħaġa importanti hu li nagħmluha li ma tiġix tiswa ħafna għax inkella ma tagħmilx sens. Jekk jirnexxilna nagħmluha u jekk kollox imur sew, di tkun l-ewwel sistema fid-dinja li fil-fatt hija full scale solar farm fil-baħar. Interessanti hux. Tieħu pjaċir tinnota li Malta tista' tkun l-ewwel pajjiż fid-dinja li tiġġenera enerġija fuq il-baħar mix-xemx. Żomm nara. Dana se tkun biżżejjed biex ittina arja aktar nadifa? Il-problema ta' traffiku il-koll nafu x'inhi. Hija realtà illi kull wieħed minna jrid jiffaċċja jum wara l-ieħor. U nafu li qed taffettwa kemm saħħitna kif ukoll il-ħin liberu tagħna. Mort inkellem lill-professoressa Marija Attart biex forsi nifhem aħjar il-problema tal-mobilità kif qed taffettwa kemm lis-sewwieqa kif ukoll il-kull min jimxi fit-traqat tagħna. Imma kif wasalna f'dis sitwazzjoni? Kenna żvilupp ekonomiku bħala pajjiż. L-standards of living improvjaw. U awtomatikament imxejna lejn id-direzzjoni li ħadu ħafna pajjiżi. Kenna investiment f'infrastruttura għal karozza u ħafna inqas fuq alternattivi oħrajn. Fejn il-karozza tajnija preċedenza qabel pereżempju dawk li jimxu fit-toroq tagħna, allura neħejna ħafna il-pedestri walkways tagħna. Karozzi jiġu parkjati fuq xorxin, per eżempju jiena għandi ritratti hawnhekk nista' nurik ta' karozzi parkjati fuq il-bankini. Mela allura għandek riżultat aħħari fejn il-problemi huma kwalità tal-arja inqas. Għandek open spaces ħafna inqas fil-lokalitajiet tagħna. Well-being ovvjament jiġi affettwata x'inti għandek inqas opportunità biex tkun barra fit-triq. U jekk inti tara l-health issues li huma assoċjati ma' traffiku mal-kwalità tal-arja huma ħafna, u on top li kulħadd dejjem isemmi hija l-konġestjoni u l-ammont ta' traffiku. Ir-riċerka dejjem ippuntat lejn id-dipendenza tal-karozza privata bħala problema li aħna nipprovdu infrastruttura u nibqgħu nwessaw din l-infrastruttura qed twassalna biex inkunu skjavi tal-karozza.
Fir-rispett ta' ħin, għax qed inqataw ħafna iżjed ħin milli nixtiequ fil-fatt inqattaw. Flus, għax ovvjament il-karozza l-iktar għalja, l-iktar mezz għali. Art, għax jekk ħanibqgħu nkomplu wessa u nibdu ikbar qed naħlu iżjed art. U ovvjament l-ambjent tagħna li dejjem jiddeterjora. Semmejt ir-riċerka. X'qed tagħmel ir-riċerka biex ittina futur aħjar? Waħda mill-aspetti li qed naraw hija dik ta' diżinn tat-toroq tagħna, tal-infrastruttura tagħna li tpoġġi l-bniedem l-ewwel. Iġifieri, fejn inti għandek toroq li n-nies jistgħu jimxu fihom mingħajr ma jintlaqtu, għandna toroq li ma jagħtux il-lok li komunità tissaħħaħ billi n-nies jitkellmu ma' xulxin, tfal li ma jistgħux joħorġu u m'għandhomx opportunità jesperimentaw l-indipendenza tagħhom. Għandna problemi fejn il-villaġġi tagħna saru anonimi, bażikament. Allura qed nippruvaw naraw disinja minna proġett fħallija pereżempju, fej badna t-toroq u għamilna diżinn ġdid biex nippruvaw nispjegaw u spjegajnija lill-komunità kif l-affarijiet jistgħu jittiebu. U l-feedback tagħha kien pożittiv ħafna. U mbagħad nużaw it-teknoloġija. Għandna computer engineers magħna li jaħdmu fuq l-iżvilupp ta' pjattaformi biex noffru servizzi ġodda ta' trasport innovattiv, applications fuq l-smartphone, illum il-ġurnata kulħadd għandu smartphone, mela nippruvaw kemm jista' jkun nagħtu informazzjoni u niġbru informazzjoni. U finalment, ovvjament, aħna nippruvaw kemm jista' jkun bir-riċerka tagħna it-trasport isir element ta' opportunità lil kull membru ta' soċjetà, jekk hux tifel, jekk hux adult, jekk hux anzjan, biex jilħaq il-potenzjal ta' dak kollu li jixtieq jagħmel. Għadkom tiftakru kif kienu l-irħola tagħna 20-30 sena ilu? Żgur ma kinux maħnuqa bit-traffiku bħallum. Ma dawn l-aħħar snin il-popolazzjoni ta' Malta komplet tiżdied. Barra minn hekk, l-avvanzi fil-kura medika ifissru illi l-età medja tal-popolazzjoni dejjem qiegħda tikber. Ma x'se jkun l-effett fuq is-soċjetà tagħna fil-futur? Biex forsi nkun naf, mort għand l-ekonomista Dr. Philip von Brogdorf biex nitkellem miegħu fuq l-effett li se jkun hemm ta' dan kollu fuq il-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Profs, il-Kummissjoni Ewropea u l-Aġenziji tal-Kreditu qed jgħidulna li finanzi Maltin jaf ikollhom problema mħabba l-ispejjeż marbutin ma' popolazzjoni illi dejjem aktar qed tixjeħ. Dan minnu. Jiena fl-opinjoni tiegħi anke jekk wieħed iħares fil-fatt l-ispiża tal-gvern fuq il-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali u kif ukoll l-ispiża marbuta mas-saħħa qed naraw żidiet sostanzjali sena wara sena. U dan huwa dovut għal fatt li iva parti mill-fatt li l-popolazzjoni ta' Malta qed tixjieħ. Jekk inħarsu lejn l-età medja, fil-fatt din ilha tiżdied għal madwar 30 sena f'pajjiżna. Dan ifisser allura li għandek iktar numru ta' anzjani li eventwalment huma eleġibbli għal pensjoni tas sigurtà soċjali. Imma wkoll huwa fatt ukoll li iktar ma l-popolazzjoni tixjieħ, iktar ikun hemm ovvjament ħtieġa li popolazzjoni anzjana jkollha bżonn kura medika. Allura għandek dawn żewġ aspetti li huma evidenza tal-fatt il-popolazzjoni ta' Malta qed tixjieħ. Dan ifisser ukoll li allura bħala peace, ġifieri bħala peace finanzjarju fuq il-gvern, dan qed jikompli jiżdied sena wara sena. Sewa profs, allora ir-riċerka li qed tagħmel x'futur qed turina? Ir-riċerka tiegħi li qed tħares l-iktar lejn il-pensjoni tas-sigurtà soċjali. Idu nifhmu li f'Malta għandna dipendenza kważi mod totali fuq pensjonijiet tal-gvern. M'għandniex pensjonijiet, jew għaw ftit pensjonijiet privati tat-tielet pilastru u ma jeżistux pensjonijiet tat-tieni pilastru. Issa jidher ċar illi il-futur mhux preżentement imma qed titkellmu biex ngħidlek long term, 25 sena, 30 sena oħra, il-problema li għandna ta' anzjanità tal-fatt li l-popolazzjoni qed tixjieħ, dan se jkompli jitfa' iktar peace fuq pensjonijiet tas-sigurtà soċjali tal-gvern, pensjonijiet tal-gvern. Ovvjament tiqabbel mbagħad il-proporzjon tal-popolazzjoni li qed taħdem u dik il-proporzjon tal-popolazzjoni fil-fatt li tkun biex ngħidlek irtirat.
U qed naraw fil-fatt dawk li qed jirtiraw il-numru tagħhom dejjem iżdied, sena wara sena. Issa, kif qatt qabel in the long term, di se toħloq problema kbira ta' sostenibilità. Il-problema ma tantx tinħass illum jew biex ngħidlek ġiet f'xi mod jew ieħor parzjalment indirizzata minħabba l-fatt li għandna numru dejjem jiżdied ta' ħaddiema minn barra. Li daw jikkontribwixxu allura kemm bħala taxxa, sija VAT, sija income tax, imma sija wkoll bħala kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali, il-National Insurance Contribution. U da xi mod taffa l-fatt tal-problema li għandna preżentament tal-anzjanità tal-fatt il-popolazzjoni tixjieħ. Però huwa ċar li l-numru ta' pensjonanti dejjem baqa' jiżdied sena wara sena wara sena. Jiġifieri minkejja dal-fatt xorta dal-pis se jkompli jinħass u mbagħad ovvjament jinħass iktar kif fatt in the long term. Jiġifieri għalhekk importanti u anki fir-riċerka li qed nagħmel qed nipprova nħares lejn sistemi alternattivi ta' pensjonijiet li eventwalment innaqsu xi ftit il-pis fuq is-sigurtà soċjali. Imma rridu nħarsu wkoll lejn soluzzjonijiet oħra illi nżommu iktar anzjani attivi fis-soċjetà, fil-komunità, fl-ekonomija biex eventwalment ukoll ma jirtirawx ta' 62 jew 65 imma jirtiraw eventwalment ta' età iktar tard. U dan ovvjament jista' jgħin ukoll biex jitaffi parzjalment din is-sfida li se jkollna eventwalment fil-futur. Kif rajna f'dan il-vjaġġ, kollox jibda mill-kurżità. Bis-saħħa ta' għodda xjentifiċi aktar preċiżi qed niskopru l-liġijiet li bihom jaħdem l-univers ta' madwarna. Qed noħolqu materjali ġodda u teknoloġiji li jaħdmu fi spazji iżgħar. Nużaw enerġija nadifa u rinnovabbli, kif ukoll qed noħolqu aċċess għall mobilità u drittijiet soċjali ta' kull individwu. B'hekk qed noħolqu soċjetà sostenibbli. Naħseb li taqblu miegħi li grazzi għal dawn ir-riċerkaturi il-futur mhux fantaxjenza. L-isfidi qegħdin jinbidlu f'opportunitajiet. U nistqar magħkom illi kieku kelli nerġa' nitwieled mill-ġdid, jien kont nagħżel it-triq tar-riċerka. Insellmilkom.